l-ummu lejn nitolbuk għal ħutna il-mejtin. Inti taf il-fidi tagħhom, inti taf it-tama tagħhom, inti taf l-imħabba tagħhom. Bit-talb tagħna bis-suffraġġju li noffrulhom nitolbuk tannaqhom fit-tannieqa tal-mistrieħ ta' dejjem, fil-bewsa tal-paċi, flena bla tmiem. Ressaqhom lejn il-post fejn inti tixxotta kull dema minn għajnejna, fejn ma hemmx iżjed batija, ma hemmx iżjed nuqqasijiet, imma id-dera tiegħek. Għax dan il-jum mhux biss ifakkarna fil-bib li għaddew minnu ta' qabilna, imma ifakkarna li fuq il-bib tagħna il-mulej se jħabbat meta ma nafux, imma se jħabbat żgur.